Il-Gvern Portuġiż ħafidejh il-kontroll tal-ishma f'kumpanija ta' Isabel dos Santos, bint l-eks President tal-Angola, biljunarja li qed tiġi mfittxija fuq korruzzjoni. Kważi 3/4 tal-ishma ta' Dos Santos f'din il-kumpanija bl-isem ta' Efacec huma miżmuma permezz tal-kumpanija Maltija Winterfell li għaliha jidher bħala direttur l-eks Deputat Nazzjonalista Noel Buttigieg Scicluna. Dan huwa l-aħħar żvilupp fis-saga ta' Isabel dos Santos li f'pajjiżha spiċċat bl-assi friżati fuq allegata korruzzjoni u tixħim minn fuq dar kumpaniji nazzjonali f'pajjiżha. Il-kumpanija Maltija li żomm l-isma tal-kumpanija fil-Portugal għal Isabel dos Santos hija biss waħda minn madwar 9 li għalihom jidher bħala direttur Noel Buttigieg Scicluna. L-involviment ta' Buttigieg Scicluna ma' Dos Santos li llum qed tiffaċċja akkużi ta' korruzzjoni u frodi f'pajjiżha imur lura żmien meta l-eks Deputat Nazzjonalista kien igawdi bil-kbir minn Gvernijiet Nazzjonalisti. F'dan iż-żmien Buttigieg Scicluna serva bħala ambaxxatura Danimarka, pajjiż ifrekwentat sew mir-raġel ta' Dos Santos li wkoll qed jaffaċċja akkużi ta' frodi. Buttigieg Scicluna kien ukoll membru fuq diversi bordijiet tal-Gvern fejn fuq medda ta' xar snin huwa tħallas ma' 850,000 euro. Dan fil-waqt li fi żmien it-tmexxija tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil huwa kien iforma parti mill-Kummissjoni li tarbel il-kandidati nazzjonalisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Buttigieg Scicluna ilu membru tal-Partit Nazzjonalista mis-snin 70. Jispikaw relazzjonijiet mill-qrib fost oħrajn mat-tifel tal-eks Ministru Ostingat. Dan fil-waqt li llum għadu qrib ħafna tal-fazzjoni ta' Busuttil u l-Għaqda Repubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.